Willum sen komplu nisimaw dwar id-diversi istituti li jiffurmaw l-Emkast, il-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija. Wieħed minn dawn l-istituti li jattira numru sabiħ ta' studenti huwa dak tal-Business Management and Commerce. Minn dan l-istitut għandi l-Sur Anthony Padovani li huwa deputat direttur tiegħu u s-Sur Luke Vella li huwa l-koordinatur tal-korsijiet tal-finanzi u anke lettur. Nsellmilkom dan l-istitut ikopri settur importantissimu għall-ekonomija tal-pajjiż. X'korsijiet joffri u allura x'opportunitajiet hemm għall-istudenti tiegħu? Anthony. Nsellim lek ġew, il-courses li huma offruti fl-Institute of Business Management and Commerce huma courses li huma fuq il-settur tal-management u li allura min jidħol f'dawn il-courses eventualment isipruħu jaħdem ġo area ta' tmexxija tan-negozju. Fl-livell li varji skont il-courses li huma. Ġifieri għal dawk pereżempju li ħajjispiċċaw il-sekondarja hemm courses għalihom u dawk li wkoll spiċċaw il-post-secondary education hemm courses għalihom ukoll li dawn jistgħu jidħlu at degree level programs magħna fil-management fit-tmexxija tan-negozju. Għandek livelli differenti skont l-istudent fejn jkun spiċċa. Skont l-istudent u skont il-kwalifiki li jkollu l-istudent meta jkun spiċċa sekondarja jew jkun spiċċa ukoll il-post-secondary dik li nsejħu la sixth form ukoll. Però mbagħad business management ikopri diversi setturi, ux vera? Ija, zgur, għamin, meta titkellem fuq business management, il-kelma nifisa hija kelma wisa, ġifiri fil-management hemm ħafna oqsma. Per eżempju, għal dawk li jispiċċaw il-skola sekondarja, jistgħu jażlu li jidħlu f'kors ta' business administration, jew jistgħu jażlu li jidħlu f'kors ta' accounting, jew hemm żewġ courses oħra, hemm il-financial services u hemm il-marketing ukoll. Dawn huma courses illi aħna nkunu qegħdin nofruhom mela li x'nafu li hemm id-domanda tagħhom mingħand l-industrija. Issa, għal min mbagħad ikun spiċċa il-post-secondary education, ġifiri ikollu l-A-levels ukoll, nofru ukoll prinċipalment il-full-time programs huma żewġ degree programs, wieħed huwa fuq il-business enterprise u l-ieħor huwa fuq il-financial services. Ekku, semmejtilna l-bżonnijiet tal-industrija għaliex l-istitut tagħkom li tappartjenu għalih huwa wieħed mill-iktar stabiliti fl-Imkas, iżda s-intendi Zminitin bidlu jiġu maħom bidliet anke fil-settur taqom, fil-settur tal-finanzi, tal-ekonomija. Kif dan l-istitut qed jaddatta l-bżonnijiet prezenti tal-pajjiż fil-settur tat-tmexxija tan-negozju, fil-settur tal-kummerċ? Eżatt, dilha ngħid fil-fatt tapplika mhux għall-Institute tal-Business Management and Commerce biss, imma tapplika għas-sitt institutes li għandna fl-Emkast. Aħna li nagħmlu l-ħin kollu għandna kuntatti diretti mal-employers u mal-industrija ħalli il-materjal li nagħtu li nagħlmu u li nħarġu l-studenti tagħna fihom ikun materjal li lilna ikunu tagħna ikunu urewna l-bżonn tiegħu l-employer. Stess. Allura matul is-sena ikonna laqat, kuntatti, li dawn jgħidulna isma aħna għandna bżonn li l-min nimpjegaw dawn l-istudenti li ħerġin minn magħkom ikollhom dawn il-ħiliet. U aħna allura l-ħin kollu kif tajt, we upgrade il-courses, inneħħu dak li madux relevanti, indaħlu dak li qed jgħidulna l-employers li jixtiequ jaraw pala ħiliet fil-impjegati tagħhom jew dawk li ħajja jkunu qegħdin jimpjegaw f'numru ta' snin qudiem u aħna nkunu hekk inkunu qegħdin nippruvaw illi nagħmlu l-courses tagħna relevanti għall-industrija skont il-bżonnijiet tagħha. Ekku, u s-settur finanzjarju huwa wieħed mis-settur l-aktar avvanza u avvanza brata maġla biex ngħidu hekk. Luke, inti iktar responsabbli minn da mill-korsijiet marbuta mal-finanzi, x'vera? Ekku, jiena kif semmejt inti sewwa qabel il-koordinatur tal-korsijiet tal-finanzi ġo l-IBMC. L-IBMC huwa l-Institute of Business Management and Commerce. U bażikament aħna l-IBMC noffru ġiex korsijiet fuq il-finanzi. Għandna wieħed tal-livell 4 li huwa l-Advanced Diploma in Financial Services fej student jekk irid jista' jispeċjalizza jew l-istudju tiegħu fuq il-finanzi jew jista' jispeċjalizza l-istudju tiegħu fuq l-insurance.
once li studenti lesti dan il-kors li huwa l-advanced diploma ta' level 4 jista' jimxi wkoll għal kors ieħor li huwa degree fil-financial services li huwa ta' level 6. Mm-hmm. Dan id-degree jiftaħ opportunitajiet għall-istudenti li huma bażikament bla limitu għal sempliċi raġuni li l-istudenti tagħna mal-ewwel sena li jkunu qegħdin jagħmlu dan id-degree jiġu meħuda kważi kollha mill-employers tas-settur tal-finanzi. L-ikbar problema li jaffaċċaw l-istudenti tagħna hija problema u mhux fl-istess ħin li ħafna minnhom ikunu indeċiżi fuq liema xogħol jew liema offerta ta' xogħol ħajażlu tant ikollhom opportunitajiet fejn jaħdmu. Ekku għaliex waqt il-kors stess għandhom dawk il-perjodi ta' prattika li jiġu impjegati temporanjament waqt li kun għaddejjin bil-kors. U allura isu anka ikunu hemm dik ir-rabta diġà mal-employer tagħhom. Infatti l-hemm każ jisħaq ħafna fuq l-aspett vokazzjonali tal-korsijiet bekk l-istudenti tal-livell 4 ikollhom l-opportunità li jmorru fuq dak li jgħidulu apprenticeship, mentri studenti dawk li jkunu tal-livell 6 tal-fuq imorru fuq dak il-programm li jgħidulu internship. Huwa mod kif l-imqast iżewwa il-post tax-xogħol mal-istudju tal-istudenti biex l-istudenti jkunu qegħdin jiġu mal affarijiet li huma relevanti fuq il-post tax-xogħol u fl-istess ħin il-problemi tax-xogħol jiġu diskussi fil-klassi biex bekk aħna nagħmlu esperjenza iktar utli għall-istudenti biex ikunu iktar imħarġa fuq il-post tax-xogħol. Ekku, però matul il-kors kollu jista' kemm xi forsi xi problemi komuni għal dawn l-istudenti anke din għad-dilemma se jagħmlu. Infatti jiena għent niġi li nitħu fuq din il-ħaġa għax hija problema u mhux problema fl-istess ħin. Kif spjega sewa għandni qabel, aħna meta aħna niżviluppaw kors, qabel ma niżviluppaw kors, l-ewwel ħaġa li nagħmlu huwa npoġġu mal-industrija. Ikollna meeting ma' ħafna nies mill-industrija li jkunu relevanti għal dak il-kors li nkunu qegħdin aħna inwettqu. U bl-informazzjoni tagħhom, bil-bżonnijiet tagħhom f'dik l-industrija aħna nikkrejaw kors li bażikament huwa il-bżonn tal-industrija. Ċifri f'kelma waħda aħna nkunu qegħdin nippreparaw l-istudenti b'kors li l-industrija għandu bżonn biex dawn l-istudenti jkunu jistgħu jaħdmu u kapaċi jaħdmu fil-qasam. Però x'jiġri ġew? Il-problema hi li meta aħna niddiżinjaw courses li verament għandhom bżonn l-industrija, once li daw imorru fuq l-iskema li kont qed nispjegalek qabel tal-apprentistat jew tal-internship, l-employers isibu lil daw l-istudenti qishom a perfect fit for the roles that they are offering. Ara x'jiġri? Daw għadhom studenti, joffrulhom full-time position, tant isibuhom tajbin, u d-dilemma hi tal-istudent x'nagħmel inkompli nistudja jew nieqaf u nieħu l-pożizzjoni full-time ma' dan l-employer. U dik hija l-problema li bażikament qed naffaċċaw. Jiefu ġifieri anke b'diploma u diploma, jiefqu diploma u pereżempju jkomplu jistudjaw xi ħaġa part-time jew jgħidu ħa nieħu sena break imma mbagħad taf kif jiġri. Nieħu sena break u tajt ħanerġa' nkompli jew neqbaddej kif jien. U dik hija l-problema jekk tista' sejħilha problema tagħna għax fl-istess ħin din qed turi s-suċċess tal-korsijiet tal-livell 4 li nikkrejaw aħna grazzi għall-industrija għax il-courses ikunu verament speċifiċi għal dik li tkun trid l-industrija. Ekku, din għall-problema hija mifruxa fuq l-istudent kollu. Forsi l-kelma problema mhijiex l-aħjar kelma, anzi minn hawn irrid nirringrazzja l-employers kollha li l-imkast għandu kuntatt magħhom illa li x'dawn l-employers qed jagħmlu servizz kbir lill-pajjiż billi jieħdu taħt ġwien ħajhom dawn in-nies li huma studenti illi għadhom ħajħorġu fid-dinja tax-xogħol u qed ituhom l-ewwel toma tax-xogħol u dik hija xi ħaġa imprezzabbli ħafna naħseb illa li xed jippreparawhom għal għat-tip ta' karattru li jkollok bżonn kif tmur man-nies, kif titgħallem is-sistemi tax-xogħol, insomma, qed jippreparawhom u qed jagħmlu kif qed l-ewwel servizz kbir lill-pajjiż u lill-istudenti stess, jiġifieri. Imma din importanti għall-MCAST, jiġifieri meta l-istudenti joħorġu minn kull kors tal-MCAST ħajkollhom bħala preparation il-technical knowledge, l-arfin tekniku li għandhom bżonn fil-qasam tagħhom, jekkux marketing, jekkux accounts, jekkux financial services, business administration, business enterprise, whatever li jkun. Imma ħajkollhom ukoll il-preparazzjoni li għandhom bżonn biex imorru tajjeb
fuq il-posta xogħol, ġifieri soft skills li għandhom bżonn kif tmur basically. Nimmaġina li kunem ħafna studenti li jippreferu li jibqgħu għaddejjin biex iġibu degri, għaliex bid-degri inti tista' tasal iktar qudiem mhux naturalment tista' tavvanza aktar. Naturalment meta jkollok il-first degree, l-opportunitajiet huma ħafna. Ġifieri aħna qabel ma jieħdu xi deċiżjoni li jifqu mill-kors, fil-fatt nista' ngħid hawnhekk illi kull meta student jiddeċiedi illi jieqaf fil-kors li jirriżenja mill-kors, dan aħna nkellmuh. Nimmaġina li huwa anke wieġi għall-parir mhux vera kollox. Ġifieri ma nħallu l-ħadd aħna l-hemm kast ma nħallu l-ħadd jitlaq mill-kors hekk isu isma' jiena mhux ġej għadha ta'. Le, naraw x'ġara, naraw għaliex. U nippruvaw inżommuhom l-istudenti, jiġifieri, imma mbagħad ikun hemm ċirkustanzi fejn forsi mhux dejjem huma favorevoli, imma ġeneral dejjem inkellmuhom u nippruvaw naraw kif nistgħu nagħmlu biex inżommuhom ħalli jkomplu it-triq tal-istudju tagħhom. Dan huwa istitut li qed jiġbor fih korsijiet li huma popolari mfittxija ħafna llum fis-settur tal-ekonomija tal-finanzi. Bħala numru ta' studenti soddisfatti bih? Il-numri tilgħin minn sena għal sena. Allura diktorina li bżonn li għandu l-pajjiż anke f'settur tal-ekonomija u l-finanzi u x'ver. Mhux biss fil-institut tagħna biss ta' ġifieri, n-numru ta' studenti li jkomplu qegħdin jistudjaw qed li ħnitkellem għall-IBMC imma minn sena għal sena jitlaq qiegħed. Għaliex intom ukoll wara kollox toffru diversi opportunitajiet il dawk l-istudenti li jkunu il-kapaċitajiet tagħhom ma jkunux l-istess, ma jkunux waslu fil-livelli biex qed jidħol ngħidu l-università perżempju. Forse nista' ngħid li s-sistema edukattiva tradizzjonali, klassika, kif aħna mdorrijin fiha, forsi ma taqdix il-kulħadd bl-aħjar mod. Hemm minnu tajjeb biex jistudja u jagħmel eżami, hemm minnu tajjeb biex jara xi ħaġa u jdeħ jagħmluha mill-ewwel. Hemm min għandu bżonn metodi differenti ta' instruction. Allura għalhekk l'hemm każ huwa Vocational Education Institute organization, mhux academic organization. Allura nippruvaw li dawn l-istudenti li forsi is-sistema edukattiva tal-pajjiż forsi ma qdithomx tajjeb jew ma kellhomx fit tajjeb magħha, aħna ntuhom mod ieħor ta' kif nistgħu l-opportunità li jkomplu għaddin. U għandna ħafna success stories ta' studenti li jkunu bdew magħna minn anki level 2. Issa meta ngħid level 2 jkunu studenti li ħarġu mill-iskola sekondarja biċ-ċertifikat tas-sekondarja biss. Imma minn sena għal sena dawn ikomplu tilgħin u anki spiċċaw first degree minn magħna. Dawk għalina aħna jtuna ħafna pjaċir, fis-sens li naraw isma' ġbarnih, you know, dan ma marx arriħu dal-bniedem. Irkupra, forsi minnu qas li kellu. Iva. Ma ġabx il-gradi li kien mistenni minnu, però mbagħad matul iż-żmien li jkun l-hemm każ ikun jista' jġibhom. Iva. L-applikazzjoni jfetħu diġà għal dawna il-korsijiet? L-applikazzjonijiet ħajftħu fi 17 tal-Lulju. Sewa. Ġifieri kull min irid japplika jista' jidħol fil-website tal-MKS u jsib iktar informazzjoni dwar id-dati u l-proċess ta' kif għandu wieħed japplika għal dawn il-korsijiet li qed nofru aħna. Kun immaġina minn ikun jixtieq informazzjoni jista' kemm isiba fuq il-website u anke jirrikorri għandkom l-MKS. Yes, yes, jista' kif qed tgħid inti jew iċemplinna jew jasal wasla sal-IBMC, l-Institute. L-MKAS naħseb ħafna nies jafu fejnu, qed il-Pawla, għax propjament l-MKAS għandu żewġ campuses. Tlieta propjament, illa li għandu għandna tal-Pawla, għandna tal-Tarġa Gap u hemm Għawdex ukoll. Ġieri anke għal Awġin, ċertu numru ta' courses jiena ta' Għawdex stess, mhux iridu jaqsmu. Hemmhekk smajna tarif mis-Sur Anthony Padovani u s-Sur Luke Vella, żewġ uffiċjali mill-Institute for Business Management and Commerce fi dan l-Hemmcast b'tarif dwar il-korsijiet illi joffri dan l-Istitut. Hekk itemm il-programm Newsline għallum il-ġimgħa 7 ta' Lulju. Ġodi mek ringrazzjakom tal-attenzjoni, nawguralkom il-kumplament tal-lejla tajba, nawguralkom wkoll tmiem il-ġimgħa tajjeb u ta' mistrieħ. Inselmilkom.
Simon Tisani. Sad romance. We don't stay.